Għandi aħbar tajba u sempliċi, speċjalment jekk inti li qed tara dal-video għadek qed ittella u tniżżel fuq x'l-aħjar tagħmel, minn fejn ħa tibda, milli ma pass pereżempju ħajkun l-ewwel wieħed tiegħek, etc. L-aħbar tajba qed hawnhekk illi tagħmel x'tagħmel bl-Ingliż jgħidu there are many paths to Rome. Jiġifieri tista' tgħaddi minn ħafna toroq differenti biex tasal sa Ruma. U l-istess ħaġa biex tasal biex ikollok saħħa aħjar, forsi dera aħjar hija waħda mill-ambizzjonijiet tiegħek u li tiffunzjona aħjar ukoll. U għalfejn qed ngħid hekk. Għax nisimgħu ħafna idejat, nisimgħu ħafna opinjonijiet u naraw anke ħafna riċerka ta' affarijiet illi jaħdmu. Tajjeb ġifieri pereżempju hemm min jgħidlek jiena mort tajjeb bl-intermittent fasting, hemm min jgħidlek jiena mort tajjeb billi kilt kull 3 sigħat, hemm min jgħidlek jiena mort tajjeb billi kilt darba fil-ġurnata. Kulħadd għandu il-metodu tiegħu. Issa hemm metodi li huma aħjar anke xjentifikament minn oħrajn, bla dubju ta' xejn. Però diment, u din importanti li nisimgħuha u nifhmuha sew, diment illi saħħti qiegħda titjib. Diment illi jekk għandi xi ħam żejjed, jiġifieri normalment peace żejjed qed neħles minnu, tajjeb jiġifieri minn obesity, mill-obeżità qed ninżel għal overweight. Dak huwa pass ieħor il qudiem. U diment illi anka qed inħossni fiżikament tajjeb, mela mhux ġast ir-riżultati tad-demm, mela medikament jien aħjar, imma anka literalment kif qed inħossni jien qed imorru għall-aħjar ukoll, mela dak huwa sinjal ċar li qed nagħmel huwa tajjeb illi qed jaħdem. Tajjeb li nagħti parir ukoll dak li jkun dejjem biex anke jserraħ rasu kull 6 xhur. Tagħmel full blood test, tiċċekkja naqra il-markers kollha tiegħek ħalli fejn hemm bżonn tirranġa tajjeb fuq parir anke tat-tabib tibdel whatever else. Issa. X'jaħdem imbagħad jekk nista' nagħti naqra pariri ġenerali ma' il-maġġoranza mid-dera. Il-maġġoranza kif nafu hawn din l-issue f'Malta u pajjiżi fejn ħafna obeżità, illi nieklu il-kwantità. Mela apparti illi hemm l-argument illi x'niekol huwa importanti u bla dubju, ġifieri aħna dejjem nargumentaw, ħafna midrabi l-idejali tażel ikelli huwa naturali, ikelli tarfu. Tajjeb aħjar tuffieħa milli pereżempju apple chips, tajjeb jekk it-tuffieħa hija naturali xi taraf aħjar minn xi ħaġa artifiċjali anke jekk fuq il-pakkett jgħidlek li ġejja mit-tuffieħ, pereżempju, imma insomma. Mela, qed nitkellmu fuq l-ikel naturali, dak huwa pass importanti, number 1. Number 2, kemm huwa kruċjali li nsibu exercise li nieħdu gost nagħmlu. Pereżempju aħna New Better Life nagħmlu daw in-nofsija exercises illi fiha apparti li l-membri tagħna jiltaqgħu ma' xulxin jgħidu kelma qabel kelma wara jsiru ħafna ħbieb, tajjeb, biċċiet minnhom jew ħafna minnhom anke joħorġu koppji jew joħorġu pereżempju jagħmlu a night out, whatever, insomma nemmnu ħafna f'dik iċ-ċertu sens ta' għaqda, aħna dik iċ-ċertu sens ta' familja ta' komunità. U għal ħafna nies dik hija parti mill-fan tal-exercise li jiena qabel u wara qed ngħid kelma niftaħ qalbi tajjeb kulħadd jgħaddi minn affarijiet differenti illi m'għandhomx jaqsmu xejn ma' training u kemm hu sabiħ li issib il-ħbieb li tista' tkellimhom fuq kollox hemmhekk. U bħala exercise imbagħad ikun hemm nofsija illi fiha il-coaches Maltin ħajdulna x'ħan nagħmlu kif nagħmluhom. U jduru magħna biex hawn li qed nagħmluhom sew, ikunu dejjem exercises differenti minn ġurnata ta' qabel, ħalli anka il-moħħ number 1 isu ma jkunx jaf x'inhu ġej illum. Dik in-naqra varjetà dik l-spice. Variety is the spice of life jgħidu bl-Ingliż. U fl-istess ħin il-ġisem għandu wkoll bżonn illi jħaddem kullu kien. Mela jiena inutli dejjem nagħmel l-istess żewġ exercises. Pereżempju hemm min jgħidli għażaq l-aħjar is-sit-ups naħseb hu. Jiena ngħidilhom is-sit-ups mhux se jagħmlu ħsara jekk tagħmilhom tajbin, pereżempju. Aħjar minnhom aktar huma l-crunches, imma dak suġġett ieħor. Però jekk ħatibqa' tagħmel dejjem l-istess exercise, il-ġisem m'għandux sfida, m'għandux challenge, allura mhux ħajamel improvements. Waqt illi tkun ta' sorpriża għal ħafna nies meta ngħidilhom illi isma' jekk inti trid għax probabbilment dak hu l-iskop li taħraq ix-xaħam illi għandek madwar żaqek fost l-aħjar exercises fis-sens illi huma l-aktar effiċjenti, jiġifieri għal ħin li ħaddum tagħmilhom huma fost l-aktar li ħajtuk riżultati huma l-exercises tas-saqajn. Mela li jinvolvu il-patata, il-koxox, anka l-bxixel, tajjeb fost l-oħrajn, insomma, biex ma idħol f'ħafna dettalji, għax dawk huma muscles akbar minn oħrajn, bħalma muscles kbar ukoll pereżempju li għandna f'darna, xi ftit jew anka f'siddirna u naqra inqas fi spallejna pereżempju, mela mill-ħibs l-isfel, mill-patata l-isfel, għax huma muscles akbar, dawk jaħarqu aktar xaħam għax għandhom bżonn aktar enerġija.
issa ħajaħarqu aktar xaħam jekk aħna qegħdin niklu inqas milli naħarqu. Għax tista' tkun ħanerġa' mural kif bdejt. L-iktar sistema li forsi inti taħseb li hija tajba, bħal pereżempju ngħidu aħna li tikol kull 3 sigħat. Imma jekk inti qed tikol aktar milli għandek bżonn, jekk għall-mod tal-kelma xogħolok bil-qiegħda, jekk għall-mod tal-kelma kull 3 sigħat il-portion huwa xi ftit kbir, jew inkella li kelli qed tikol ma jimlikx u allura tibqa' tikol, tista' mhux tkun sistema perfetta għax jekk wara kollox aħna qegħdin niklu aktar milli naħarqu. Awtomatikament ġisimna ħajżid ix-xaħam jew inkella forsi ma jħallinix nitilfu ix-xaħam, però probabbilment ikun qiegħed iġelna jew inkella jkontribwixxi biex ikompli żżid max-xaħam li għandna. Min-naħa l-oħra, jekk aħna ħanaħarqu aktar milli niklu, jekk hux qed niklu kull 3 sigħat, jekk hux qed nagħmlu l-intermittent fasting, jekk għandniex xi dieta vegetarian, jekk għandniex xi dieta tal-laħam biss, normalment dement li aħna qed nitilfu x-xaħam għax jekk speċjalment nkunu obese jew overweight, hemmhekk qegħdin nagħmlu il-progress. Ġifieri kważi kif ngħidu bil-Malti kull qaddis jgħin. Qed ngħid il xi ħadd li m'għandux jikol laħam, xejn affattu. Qed ngħid il xi ħadd li għandu jikol laħam biss, xejn affattu laqqas. Kulħadd jaraw forsi anke raġunijiet morali li hemm min għandu ta' għalfej għażel li kellu mhux ieħor, dak nirrispettawhom ħafna. Però d-dover tagħna wkoll huwa nirrepetu illi variety is the spice of life. Il-varjetà li bniedem ikollu ftit minn kollox, li bniedem ma jelimina xejn, mela min jgħidlek eżempju, jien ma nikol xejn carbs. Issa jista' jkun dak li jkun bla ma jaf qed jikol il-carbs ukoll. Pereżempju min jgħidli, mela l-frott carbs, mela l-ħaxix carbs. Iva, hemm dak li jgħidulu fibrous carbs, ġifieri daw il-carbohydrates li speċjalment ġejjin miħxejjex, illi l-aktar li fihom huwa fiber. U tajjeb ingħidu illi avolja huma fibrous carbs, ġifieri carbs mimlijin fiber, dawn huma sustanzjużi immens. Il-fiber huwa importanti biex jimlina. Il-fiber jgħinna anka għan number 2 fost l-oħrajn. U ħafna tobba jsemmulek vantaġġi oħrajn kbar tal-fiber. U la semmejna ikel li jimlina nutrient kbir ieħor huma il-proteini. Ma l-proteini again mhux bil-forsi jiġu minn laħam aħmar. Għandek laħam abjad, ħut, Greek yogurt, bajt. Ġifieri kemm hu sabiħ illi diment li ġismek jittollerhom, tajjeb u din oħra kbira. Hemm min jgħidlek pereżempju il-bniedem mhux suppost jikol gluten għax arajin xi jiġrili. Vera sinjur jew sinjura, però li jiġri lilek mhux bil-forsi jiġri l-ħadd ieħor. Forsi ħadd ieħor jittollera xi ftit gluten, tajjeb għax da maħniex fiż-żarbun ta' ħadd. U diment illi mhuwiex xi ħaġa valenuża, kif semmejna fil-ġimgħat li għaddew, fl-ikel li niklu aħna b'mod tradizzjonali, l-ikel li insibu fis-supermarkets, groceries, fl-eliqi, ftit issib affarijiet jekk jeżistu fid-dinja illi huma poisonous li malli missejthom mitt. Tajjeb, għal-naqas l-affarijiet li għandna u Malta, mawx ikel li malli kiltu mitt, tajjeb diment li huwa ikel mhux ma nafx x'inhu, diment li huwa ikel diffiċli ħafna speċjalment hawn Malta niltaqgħu ma' xi ħaġa illi malli kilnija dik kienet poisonous. Jiġifieri ma nkabruhomx l-affarijiet, ma nġibux id-dinja fit-tarf, nista' nieħu slice pizza jien b'daqshekk. Issa jekk wara qabdetni l-gas darb'oħra ngħid isma' flok pizza pereżempju ħanieħu xi plattaġin u xi naqra gass mhux ħataqa' d-dinja laqqas. Tajjeb biex niftehmu ma jien naf jekk tagħtek xi ħafna u ġieħ żaq u ħafna problemi. Isma' biex bil-Malti ma tfottix il-festi darb'oħra, ħu xi ħaġa differenti u forsi jekk ħadd xi pizza kbira ħu naqra iżgħar. Whatever. Għax importanti wkoll l-allum it-topic huwa il-varjetà illi aħna anka ikollna break. Mela kemm hu tajjeb illi jiena jekk pereżempju ħadd faħħa fuqi nagħmel minn it-tnejn sas-sibt nażel ikel u mhux ieħor. Idea tajba illi l-ħadd wara nofsinhar tajjeb nażel xi ħaġa mhux tas-soltu. Jiena pereżempju vera nħobb l-spare ribs u daw l-spare ribs kważi infittixhom ħafna. Tajjeb ħanpoġġihilkom hekk. Minix fan tal-ħelu għax ma tantx iġobni ngħidilkom il-pura verità ma tantx itini gost, number one ma tantx jimlini. U allura mhux se noqgħod infittxu wara l-ikel jien personali, imma min jgħidlek nippreferi nieħu biċċa laħam u wara nieħu l-ħelu. Jien nippreferi nieħu naqra spare ribs hekk ikla
naqla kbira mhux ħażin li tiblini u li fl-istess ħin isek ma tħodix ta' kuljum taf inti mhux ħodqod tiġrib l-spare ribs fuq ix-xogħol, speċjalment jekk qed tiltaqa' man-nies, imma insomma. Mela, ħanerġa' nagħmel daqsxejn punti żgħar ta' x'semmejna llum. L-ewwel il-varjetà hija tajba ħafna għas-saħħa mentali u anke għas-saħħa fiżika. Tajjeb ħafna wkoll għas-saħħa mentali u għas-saħħa fiżika exercise li nieħdu gost nagħmlu, nagħtu parir li dan dejjem nagħmluh ta' gwida ta' coach. Għax il-coach mhux biss ħadejdilna kif nagħmluhom, imma ħad tkun qed tara li qed nagħmluhom sew u mit-tagħlim tagħha u mill-esperjenza tagħha il-coach ħad tkun qiegħda anka taqsam magħna dawk ix-shortcuts ta' kif naslu għal riżultati aktar malajr. Flok ma toqgħod tipprova inti titgħallem waħdek, xogħol il-coach huwa li jgħalmek li tgħallmek x'l-aħjar isir ukoll, diment li jkunu coaches kwalifikati dejjem. Fejn jidħol l-ikel kulħadd huwa individwali, hemm ħafna sistemi illi jaħdmu, kulħadd irid isib is-sistema tiegħu again l-aħjar ikun hemm nutritionist kwalifikata jew dietitian kwalifikata illi tgħidilna x'ħanamlu kif nagħmluhom. U jekk tkun qiegħda tagħmel xogħla kif suppost jinpoġġuha kif inhi, l-ideali li jkun hemm follow-ups, illum il-ġurnata m'għandekx għalfejn toqgħod tiltaqa' ma' dak li jkun face to face tajjeb, nafu kemm il-ħin huwa prezzjuż, eċetera. Anka bniedem imqar tibgħat messaġġ lil xulxin, tagħmel video wkoll flimkien, tikkomunikaw b'xi mod, imma li tibqgħu in touch tajjeb għax plan tal-ikel jista' jkun illi kollu bżonn jiġi modifikat xi ftit jew jinbidel kompletament skont kif bniedem ikun qed iħossu, skont kif bniedem qiegħed jipprogressa jew le, eċetera, x'din hija xi ħaġa ħajja. Tajjeb pjan tal-ikel mhux kull min jitwieled isu bħal ċertifikat ta' twelid għandu jkollu dan il-pjan li ma jinbidel qatt. Tajjeb hija xi ħaġa dinamika li anke għandha tinbidel skont bniedem x'tip ta' training qed jagħmel, x'tip ta' xogħol qed jagħmel, l-età, il-peace għax di tajba, ħajasal punt fejn bniedem jista' jkun illi jieqaf jagħmel progress u hemmhekk jista' jkun tajjeb waħda minn ħafna possibiltajiet imma jista' jkun illi f'dak il-punt bniedem għandu bżonn inaqqas ftit mill-ikel illi qed jiekol. Tajjeb jista' jkun allura kemm hu tajjeb li jkollna nutritionist jew idealment dietitian illi tkun jew ikun qegħdin jaraw il-progress tagħna u jibqgħu f'kuntatt magħna regolari wkoll. Mela, semmejna il-varjetà, semmejna l-exercise, semmejna il-nutrition, kemm huwa tajjeb ukoll illi l-aħħar punt li ħansemmi llum ma nvarjawx l-irqat. Kemm hi idea tajba illi kull fejn hu possibbli norqod u nqum fl-istess ħin. Isibu illi min jagħmel din ir-rutina, tajjeb li idealment ikun hemm bejwet u ieħor 8 sigħat konsekuttivi li fihom norqdu u nerġa' ngħid norqdu fl-istess ħin u nqumu fl-istess ħin iwassal għal aktar enerġija, moħħok jidra aktar ir-ritmu tal-ġurnata tajjeb għax għandu rutina tajba, rutina komda ta' mistrieħ u l-għada nafu illi meta nkunu mistrieħin ikun aktar kreattivi, aktar b'saħħitna, aktar enerġetiċi u inqas ikun hemm ċans illi jkollna daw il-momenti illi fihom pereżempju għandi ħafna ġuħ jew għandi ħafna nervi għax il-moħħ ikun straħ sew. Għalissa ħana laqgħu, nawguralek is-saħħa u l-ġid, jekk nista' ngħinek f'xi ħaġa, ibgħat li private message jew inkella jibgħatilna message fuq il-page tagħna jew email ara x'ti preferi inti, jew żur il-website tagħna www.nubetterlife.com fejn hemmhekk fost ħafna affarijiet oħrajn għandna kontenuti xejn, tajjeb kodba b'xejn fuq l-internet jgħidulhom e-books, hemm ħafna stejjer ta' suċċess, tista' tara ħafna ritratti ta' Maltin bħalna ta' kif inbidlu biż-żmien minkejja l-età, minkejja il-ġeneru, minkejja kux mara jew raġel, minkejja jaħdmux bil-qiegħda jew bil-wifqa, minkejja għandhom xi tfal jew le, minkejja jaħdmux jew le, hemm ħafna stejjer differenti li juru il-bniedem meta jrid, jekk il-bambin irid, ħajjagħmel progress il-qudiem ukoll. Jekk ma nkunx nistgħu ngħinuk min-naħa tagħna bil-qalb kollha nirreferuk għand min naħsbu illi jista' jgħinek fil-każ speċifiku tiegħek, però fil-maġġoranza normalment tkun nistgħu ngħinukom għax it-target tagħna huwa li ntejbu s-saħħa, naħarqu x-xaħam, nżidu t-toning, nikkontrollaw nimmaneġġjaw l-istress ħalli ngħixu kwalità tal-ħajja aħjar. Nawguralek is-saħħa u l-ġid.